Robotics, il-kors ġdid ta' 9 isir. Lesta l-esperjenza ġdida dan is-sajf, tixtieq tagħmel xi ħaġa differenti? Robotics, kors mill-aktar interessanti għal tfal minn 10 snin il fuq. F'dan il-kors titgħallem tibni u tipprogramma r-robot tiegħek fil-waqt li tuża r-robot għal attivitajiet differenti. Robotics, isir kemm fil-għodu kif ukoll fl-għaxija. Għal aktar informazzjoni, żur is-sit tctcmalta.com jew ċempel issa fuq 2-1-4-2-1-7-8-4 jew 5. Tħallix għall-aħħar għax il-postijiet huma limitati.